Anqas minn 15 minn meta bdiet il-ħidma ta' tmexxija l-ġdida fil-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar bdiet tiġi missiel tal-isfida tal-iskart li ddominat lil din il-lokalità għal diversi snin. F'intervista ma' One News, is-Sindku ta' San Pawl il-Baħar Alfred Grima spjega kif minkejja li fl-aħħar ġimagħtejn il-lokalità esperjenzat bħal kull sena influss ta' Maltin u turisti għas-sajf l-ilmenti dwar l-iskart u l-ħmieġ baqgħu fl-istess livelli ta' qabel. 15 ilu prattikament eżatt meta ħadna over aħna l-infus tal-Maltin li jitelaw għas-sajf ġo San Pawl il-Baħar sploda. U il-livell tal-ilmenti negattivi li kien hemm naqsu drastikament. Għatanna, iva tanna. Madankollu Grima fisser kif dan ma jfissirx li kollox huwa wartu żgħar. Spjega kif fi triq partikolari wara tindifa ġenerali mill-ħaddiema tal-Kunsill ma l-ewwel tfaċċa iżjed skart mormi bla doċċ fit-triq minkejja li hemm kontenituri apposta għall-iskart fl-istess triq. Saħaq li din hija sintomu ta' nies li jiġu jaqgħu jqumu mill-lokalità u l-ġirien tagħhom u għalhekk jarmu bla doċċ mingħajr ma jagħtu każ li ma tip ta' skart għandu jinħareġ. Dispjaċir ngħid illi naddafnih għaxxarnieh l-erja sa ftit minuti wara li tlaqt minn fuq il-post jiena u sħabi spiċċaw tefgħu boros tal-iskart li mhux suppost ħareġ il-bieraħ aktar u aktar fejn skips bin-on-ways li kienu vojta. Grima kompla jgħid li l-Kunsill qed jindirizza din l-isfida minkejja li l-Kunsill preċedenti ħalla diversi kuntratti tat-tindif jiskadu. Saħu ukoll li l-Kunsill qed ikollu jinkariga l-ħaddiema tiegħu biex jiffukaw fuq il-problema tal-iskart. Fisser kif biftit għaqal ħsieb u konsiderazzjoni dawn l-istess riżorsi tal-Kunsill jistgħu jintużaw b'mod aħjar. M'għandniex nabbużaw is-sistemi ta' dal-pajjiż. Ovvjament biex nirranġaw u ntejbu s-sitwazzjoni eluf kbar tal-iri qed joħorġu. Qed joħorġu minn but il-flus tagħna l-koll u dal-flus nistgħu nutilizzawhom ferm aħjar. Bħala Sindku Grima qal li hemm tim wieħed u maqut li huwa kommess li jeleb il din l-isfida. Inħarsu f'fiduċja li flimkien kull wieħed u waħda minna qegħdin 13 il-konsillier kollha m'għandix dubju li se jkunu hemm flimkien mal-poplu, għax għandna bżonn il-poplu, verament għandna bżonn il-poplu għaliex din hija pjaga mhux ta' San Pawl biss, ma San Pawl tidher naqra iktar minn ħadd ieħor. Grima faħħar il-ħidma li qiegħda ssir anke mid-Direttorat tat-Tindif li fost l-oħrajn fl-aħħar ġimgħat ġabar 10 tunnellati skart kif ukoll wettaq ħidma ta' ħasil fit-toroq tal-lokalità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.